Il-Malta International Arts Festival dis-sena għandu element ġdid fih, element illi ħdimna ħafna liħ huwa illi apparti li għandna l-programmi fil-għaxija, għandna wkoll programm ta' filgħodu, programm li se jseħħ fit-toroq tal-Belt fejn jista' jgawdih kulħadd, ħajkonna puppets tal-injam, ħajkonna mużika, ħajkonna sfin għall-pinnies, u dak kollu ħajsir filgħodu biex jitgawda minn dawk kollha li jkunu qegħdin il-Belt, żgħar, kbar u it-turisti ġenerali. Provajna nuru dak kollu li tiġi fis-soċjetà, għandna performances matul il-ġurnata, għandna performances fil-għaxija speċjali ħafna. Jekk ikolli qalu li nażel ftit highlights, ikolli nażel il-Ħofex Schechter, waħda mill-aqwa kumpaniji ta' sfin li hawn fid-dinja, ħajjiġu Political Mother li hija waħda mill-iktar productions qawwijin li għandhom. Għandna residenza ma' No Gravity mill-Italja li huma jisu teatru fl-istess ħin akrobatiċi, fl-istess ħin jisfnu fl-arja, għandna żewġ performances magħhom. Għandna wkoll konsert gebaw, ma nistax ma nsemmix konsert gebaw, waħda mill-aqwa orkestri tad-dinja, ġejja Malta, tkun fit-Teatru Manuel, u tkun taħt id-direzzjoni ta' Daniele Gatti. Għandna ħafna affarijiet oħra, għandna silent film, għandna bands qed idoqqu, għandna affarijiet fuq il-baħar ukoll, ġifier għandna ħafna affarijiet differenti dis-sena u nixtieq li nara ħafna minnkom magħna. Grazzi.